Minnu fih jaċċerta illi ma jibqax ħallas il-miljuni. Sfortunatament iġa ħafrulhom id-9 miljuni li kien bħala garanzija li mhuma xejn 9 miljuni, ħdej 9 miljuni qed intuhom fis-sena. Imma l-inqas niefu the hemorrhage. Inwaffqu u nwaqgħu dak il-kuntratt ta' 100 miljun illi jekk ifallu intuhom 100 miljun u nħallsulhom id-dejn. Imma mbagħad naraw minn kienu l-persuni involuti, naraw fejn marru l-flus u nibqgħu niġru wara kull min ħa il-flus mingħand il-Maltin u l-Awċin ħanġibuhom lura. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta fil-programm Extra Sajf fuq l-Istazzjon Nazzjonali tkellem dwar il-kundanna tal-NAO għad-dil tal-isptarijiet b'mod konvinċenti. Adrian Delija ddikjara li se jibqa' jiġġieled biex dak li hu tal-Maltin u l-Awċin jingħata lura lill-poplu. Ta' waħdi u xorta ħanna sal biex inġib lura 3 sptarijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-politiċi laburisti qed jieħdulna $250,000 kuljum għall-isptarijiet u fakkar kif qabel ma ħareġ it-tender tal-isptarijiet, il-Gvern kien diġà għamel ħbieb u konfoffa ma' Vitals tender ta' 2,000 miljun, 90 miljun fis-sena, $250,000 kuljum biex ma tawna assolutament xejn lura. Adrian Delija saħaq li l-kumpanija Vitals kienet għadha kemm bdiet teżisti, il-Gvern ma rax esperjenza kellha u taħħat mexxija tal-isptarijiet tagħna. Kull ġurnata li tgħaddi Roberta Bella li qed iġġiel ħalsek, parti mill-250,000. Roberta Dak li qed jisimgħuna kuljum Roberta Bella qed iġġielkom inħallsu $250,000 biex ma nieħdu xejn. Ittini raġuni waħda Roberta Bella. Lilek il-mitrejt mhux saqsih. Għalfejn qed iġġielna nħallsu $250,000 il daw il-kriminali. Għalfejn. Fadlinna l-literalment Taf kemm konna nagħmlu ġejt bihom daw. Waqt dan il-programm, Adrian Delija kien mistoqsi fuq l-allegazzjonijiet riċenti li ħarġu fil-medja fejn saħaq li talab li l-pulizija tinvestiga kif ċertu informazzjoni li suppost tinsab segreta għand il-pulizija issib ruħha fuq gazzetta. Dwar dan issa hemm inkjesta maġisterjali għaddejja. Qatt irċevejt flus, tlabt flus ġew offriti lili flus mingħand Jürgen Fenek għad-direttura marbutin ma' xi kampanja tal-MPs, mux tal-li mux tal-li atlet, tal-li ħadd il-ġurament fuq hekk u assolutament huwa impensibli, unthinkable. Jiena qatt b'xi mod mhux ma' Jürgen Fenek biss, ma' ebda business person, business company, business lobby aċċettajt li nkun rikattat jew inkella influenzat. Adrian Delija tkellem ukoll dwar il-fatt li l-mobile ta' Jürgen Fenek jinsab għand il-pulizija u jekk hemm ċets li rridu naraw huma bejn Fenek u Kit Xkembri. Intant, mistoqsi dwar il-futur tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija wieġeb hekk. Jiena tiegħi erfajta dejjem, nibqa' nerfaħħa u biħsibni nerfaħħa dejjem bl-ikbar attenzjoni. U interess biss lejn pajjiżna u lejn il-partit. Jiena nibqa' kap tal-partit dejjem sakemm ma nħoss illi dawk illi eleġġewni it-tesserati tagħna għandhom nuqqas ta' fiduċja fija. Kien Kutajer, Net News.